Is-sistema tal-punti li tista' twassal għal konfiska tal-liċenzja tas-sewqan waslet biex l-ammont ta' kontravenzjonijiet mogħtija mill-Pulizija tat-Traffiku jonqsu b'10%. Din is-sistema ddaħlet lejn l-aħħar tas-sena l-oħra ftit qabel il-Festi tal-Milied. L-Ispettur Pier Guido Saliba mit-taqsima tat-traffiku fih dan il-korp tal-Pulizija qal li matul din is-sena żdiedet il-preżenza tal-Pulizija tat-traffiku fit-toroq. Dan minħabba bidla fix-xiftijiet u għalhekk qed ikun hemm iżjed infurzar b'mod pożittiv innota li s-sewwieqa qed joqogħdu iżjed attenti. Biex intik daqsxejn ta' figuri kellna iktar minn 100 persuna li nstabu jew pożittivi għal breathalyzer jew inkella li rrifjutaw. Il-breathalyzer qed nitkellmu mobiles kien hemm iktar minn 3300 u kien hemm viċin l-1500 fejn jidħol l-użu tas-seatbelt. Hekk kif ninsabu fix-xahar tal-Milied u l-Festi marbuta mal-Ewwel tas-sena, l-Ispettur Saliba jgħid li din is-sena reġa' kien hemm tnaqqis fil-limitu ta' xorb li wieħed jista' jixrob jekk isuq. Minn 33 mikrogramma fin-nifs għal kull 100 millilitru ta' nifs għal miżuri differenti skont il-liċenzja tal-persuna, skont il-vettura li qed tinstaq u skont u x'qed jipprovdu servizz biex iwasslu lin-nies bħalma qed ngħidu taxis, cabs, minibuses, etc. U l-livelli varjaw minn 22 għal 9 għal xejn. Fil-fatt, persuna li ssuq karozza privata jista' jkollha sa 22 mikrogramma ta' alkohol. Dawk li għadhom fl-ewwel 3 snin mindu ġabu l-liċenzja jew inkella vettura kummerċjali jista' jkollhom biss sa 9 mikrogrammi. Dawk li xogħolhom u li jġorru l-persuni bħal taxis ma jistgħu jixorbu xejn. Aħna dejjem qed ngħidu jekk ħadd tixrob is-suqx, hemm numru ta' miżuri li jistgħu jittieħdu. Nistgħu nużaw taxis, cabs jew public transport, jew hemm is-sistema ta' designated driver fejn bniedem fost grupp ta' nies jażel li ħajkun dak li ma jixrobx jew dik li ma tixrobx u allura ħajkun responsabbli għas-sewqan. L-Ispettur Pier Guido Saliba jispjega li għalkemm hemm il-limiti tax-xorb jekk sewwieq ikollu inċident u ma jkunx tort tiegħu iżda jinstab li kien xorob anke inqas mill-livell mitlub mill-liġi jista' jkollu l-konsegwenzi. Ksur tal-ftehim li hemm bejn il-persuna u l-kumpaniji tal-assigurazzjoni u l-kumpaniji tal-assigurazzjoni jistgħu jfittxu l-persuna għall-ammont kollu tal-ħsarat li jkunu ntefqu mingħata tal-assigurazzjoni anke jekk il-livell ikun taħt dak kriminali. Anke ngħidu pereżempju 1 mikrogram għal kull 100 millilitru ta' nifs. L-Ispettur Saliba jtemm jappella sabiex il-poplu jiċċelebra l-Festi tal-Milied u l-Ewwel tas-sena mingħajr inċidenti fatali bħalma fortunatament kienu dawk tas-sena l-oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.